L-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi li flimkien mal l-istess għaqda attakka kemm felaħ liġi li twassal biex min għandu jagħti dak dovut fi ħlas ta' taxxa iħallsu biftehim mal-Uffiċċju għall-Kummissarju għat-Taxxa u Dwana issa kienu li talab biex tintuża din il-liġi għall-klijent tiegħu. Jason Azzopardi mar il-qorti u għannom tal-klijent tiegħu Giuseppe Napolitano qal li dan diġà beda diskussjonijiet biex iħallas dak dovut f'taxxa u skont kif tajt il-liġi ma jkunx infittex kriminalment meta iħallas ukoll multa sostanzjali. Napolitano, Taljan ta' 53 sena u sit ta' ristoranti Storje Esapore f'San Ġiljan u Gżira. Il-klient ta' Jason Azzopardi jinsab mixli b'evażjoni tat-taxxa u allegat frodi li ammonta ma' 2 miljun euro u ġie estradit mill-Italja. Il-qorti ma taċ l-akkużat il-ħelsin mill-arrest imma biex jingħata il-libertà provizorja Jason Azzopardi argumenta li t-Taljan lest iħallas lura bil-liġi li daħlet fis-seħħ is-sena l-oħra. Il-liġi li daħħal il-gvern qed wassal biex tinġabar lura it-taxxa dovuta mingħajr ma jittieħdu passi kriminali u flimkien maħlas kollu dovut trid titħallas multa ta' bejn 10,000 euro u miljun euro. Din il-liġi qed tippermetti li dak dovut lill-Istat jinġabar b'mod effikaċi. Madankollu tal-Aqda Repubblika fosthom anke l-President Vicky Encremona u l-ex-President Robert Aquilina kienu ħarġu qatta bla ħabel kontra din il-liġi fejn taw xifmu li din liġi tal-mafja. Issa l-istess esponenti f'dan il-każ Jason Azzopardi raw il-ħtieġa li l-istess liġi tiġi applikata għal klijenti.